L-inkjesta indipendenti li saret mill-Ministeru tal-Edukazzjoni dwar l-operat tal-MCAST għada qed tinżamm moħbija dan hekk kif il-Gvern sa issa qed jibqa' jwebbes rasu li ma jippubblikax din l-investigazzjoni li saret. Il-każ kien beda wara xhur sħaħ ta' problemi serji fl-amministrazzjoni finanzjarja tal-MCAST, tant li issa il-Ministeru tal-Edukazzjoni qed jgħid li sejħu azzjoni dixxiplinarja kontra membri tal-istaff li ġew identifikati minn din l-inkjesta illi ġiet konkluża fl-aħħar jiem. L-inkjesta indipendenti skattat wara l-każ serju ta' frodi li jorbot ma' ħlasijiet ta' pagi u abbużi fil-payroll. Il-każ tant eskala li spiċċa fil-qorti b'akkużi fil-konfront tal-eks uffiċjal tal-MCAST Franzin Farrugia u l-akkuża hi illi kien hemm ma' 2.3 miljun euro li ġew frodati b'mod abbużiv. Dak iż-żmien kienet saret kritika kbira għal fatt li ħadd mill-MCAST manduna b'dan is-serq u taħwit enormi fis-sistema tal-pagi. Lanqas il-Gvern ma kellu xamma ta' dak li kien għaddej meta l-Awditur Ġenerali kien ilu mill-2019 li wissa dwar nuqqasijiet serji marbutin mal-kontrolli tal-pagi. Issa il-Ministeru qed jibqa' jżomm mistura l-inkjesta li saret. Fil-fatt ir-rapport tal-esperti u l-konklużjonijiet ma ġew qatt ippubblikati. Il-Gvern permezz ta' DOI ippubblika biss ftit dettalji fi stqarrija maħruġa fl-aħħar jiem iżda imkien ma ppubblika r-rapport jew partijiet mir-rapport tal-inkjesta.